Raġel ta' 32 sena mis-siġjiewin żamm arrestat wara li tresaq il-qorti mixli li ta' daqqa lill-eks sieħba tiegħu li qed iġġorr tarbija b'xabla. Ir-raġel li jmexxi snek barġi arrestat is-sibt wara lill-eks sieħba tiegħu rappurtatu għat-tielet darba. Il-mara qalet fil-qorti kif l-inċident dejjem isseħħu wara li r-raġel jixrob u jisker b'riżultat li jispiċċa jkun violenti. Raġel wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Bil-qorti mmexxija mill-Maġistrat Viktor Ġurċaxa. Wara li qisiet il-gravità tal-każ tordna li jinżamm arrestat sabiex tevita l-intralġ tal-provi. Mara u l-eks raġel tagħha ġew mitluba li jroddu lura 45,000 euro lil-om il-mara wara li kienet tagħtomhom biex tgħinhom jibdew familja. Dan wara li l-qorti laqgħet it-talba tal-om. Il-qorti mmexxija mill-imħallef Christian Falton Sherry semet kif id-donazzjoni tmur lura bejn l-2005 u l-2006. Meta l-om tat lill-binta u lir-raġel tagħha żewġ somhom tal-flus li ammontaw għal aktar minn 45,000 euro. Il-qorti laqgħet it-talba tal-avukati tal-membru parlamentari Rozjan Kutajjar biex Mark Kamilleri issostni l-allegazzjonijiet tiegħu permezz ta' provi. Dan wara li Kamilleri kien allega fuq Facebook li Kutajjar aċċettat pagamenti mingħand Jorgen Fenek talli qabżet għalih. L-qorti semmet kif Kamilleri għandu jissostanzja l-allegazzjonijiet tiegħu permezz ta' provi fil-każ ta' malafama.